Insemmilkom u illum waqt il-programm News.mt se nibdew billi nitkellmu dwar tip ta' kanċer li jolqot in-nisa però forsi mhux daqshekk nisimgħu dwaru daqskemm nisimgħu dwar tipi ta' kanċer oħra bħal ngħidu aħna il-kanċer tas-sider. Iżda din id-darba se nitkellmu dwar il-kanċer fl-utru. Fiċ-ċentri tas-saħħa qiegħed isir screening b'xejn tal-on tal-utru. Dan u aktar dettalji fl-ewwel servizz tal-lejla. Kull sena nirċievu inviti u stediniet, jew għal xi tieġ jew xi riċeviment. Però kemm hu iżbaħ li tirċievi invit li jista' jsalvalek ħajtek. Huwa dan il-ħsieb tal-Programm Nazzjonali tal-Screening, programm li kull sena jibgħat inviti għall-screening tal-kanċer tas-sider tal-musrana u issa qed jibda jibgħat inviti għall-screening tal-kanċer tal-onq tal-utru. F'pajjiżna, il-medja li jaqbadhom dan il-kanċeri ta' 3 minn fost 100,000 persuna. Fis-sena 2013 kien hemm 9 nisa li kellhom jaffaċċjaw dan il-kanċer, rata baxxa li saħansitra tista' tkun eliminata. Tip ta' kanċer li għalkemm mhux komuni daqs il-kanċer tas-sider jaf jiswa però ħajjed bosta nisa. X'nifhmu b'kanċer tal-onq tal-utru? News.mt titkellem mal-konsulenta fih dan is-saħħa pubblika Stephanie Xwiereb, spjegat li kollox jibda minn tibdil fiċ-ċelloli fil-parti tal-mara. Ikollok bażikament tibdil fiċ-ċelloli tal-onq tal-utru li daw ma jibqgħux b'saħħithom u jibdew ikollhom ċertu tibdiliet fihom li ftit minn dat tibdiliet jista' jwassal għal bidu ta' kanċer. L-aktar komuni huwa fost in-nisa ta' bejn il-35 u 50 sena. Stephanie Xwiereb spjegat il-kawżi li jistgħu jwasslu għal kanċer tal-onq tal-utru. Huwa infezzjoni bl-HPV virus. L-HPV virus huwa Human Papilloma Virus. Dan huwa virus li jiġi trasmess sesswalment u li ħafna drabi ma jkollok sintomi li inti għandek dal-virus. Fatturi oħrajn li jistgħu iżidu l-inċidenza ta' kanċer fl-onq tal-utru huwa nisa li jpejpu, nisa li ikunu sessualment attivi anka speċjalment ta' żgħira, jew nisa li jkunu sessualment attivi ma' ħafna nies jew ikollhom partner li ikun attiv jew ma' ħafna nies. Kif jgħidu l-prevenzjoni aqwa mill-kura. Kien għalhekk li l-Gvern ħal inizjattiva biex fiċ-ċentri tas-saħħa jibdew isiru l-screening tal-onq tal-utru b'xejn. Fil-fatt madwar 1500 mara ta' bejn il-25 u 35 sena bdew jirċievu l-invit id-dar kull ma jonqos u li jaċċettaw l-istedina. Tibgħatilna il-formola fejn di qed tgħidilna li tixtieq tipparteċipa u aħna mbagħad inġemplula u nagħmlula appuntament f'wieħed miċ-ċentri tas-saħħa dan huwa issa offrut fiċ-ċentri diversi f'Malta anke f'Għawdex b'xejn fejn ikun hemm klinik u in-nisa jkunu jistgħu jmorru jkollhom appuntament li jingħata mill-coordinators tagħna u mbagħad jattendu u jagħmlu t-test. Il-ħsieb tal-screeningu biex minn kmieni wieħed jara l-istat li qegħdin iċ-ċelloli, it-tibdiliet li sarilhom fl-istess waqt li jiskopri l-kundizzjoni tal-utru. Stephanie Xwiereb spjegat li jista' jkun hemm nisa li r-riżultat ħajjiġihom normali u oħrajn le. Dan ma jfissirx li persuna għandha kanċer, anzi huwa l-punt fejn mara tista' tieħu azzjoni. Ħafna nisa ir-riżultat ħajjiġi normali meta toqgħod tagħmel l-screening, imma għandek għal kull każ kull 20 mara bi wieħed u ieħor għandek test li ħajjiġik mhux normali. Issa l-mhux normali ma jfissirx li għandek kanser, le, imma jista' jkun hemm ċertu tibdiliet, jista' jkollok infection, jista' jkollok infjammazzjoni, jew anke ġieli ma jkunx inġabru biżejjed ċelloli biex wieħed jagħmel it-test. U f'dak il-każ aħna nerġgħu nirrepetu it-test. F'dan il-każ il-pazjent jerġa' jkun imsejjaħ għat-test. U l-nurse tikkuntattjak u tispjegalek skont ir-riżultat tal-persuna li tispjegalek x'inhu r-riżultat u se nagħmlu ħafna drabi ikun hemm bżonn li r-riżultat jerġa' jirrepeti ruħu jew ikun hemm bżonn xi trattament. Però l-screening kif isir? L-infermiera titolbok timtet, imbagħad b'mod ġentili ddaħħal strument żgħir biex jinqabdu ftit miċ-ċelloli tal-utru.
it-test li qed nużaw għall-screening huwa il-smear test, il-pap smear. Importanti ħafna illi speċjalment dawk in-nisa li qatt m'għamluh dat-test iktar importanti li jiġu u jipparteċipaw. Għax importanti li jekk ikun hemm anke fil-passat forsi xi bidu ta' kanċer li qed jitrabba tieħu l-prekawzjonijiet biex dan twaffqu. Il-kampjun ta' ċelloli jittieħdu fil-laboratorju. L-istess kampjun jinżamm mal 10 snin biex ikun jista' jitqabbel ma' kampjuni oħra li jittieħdu wara. B'dan il-mod ikun aċċertat li tingħata l-aħjar kura fl-istess waqt li tiżdied l-esperjenza tal-istaff speċjalizzat f'dan il-qasam. Studji li saru barra minn Malta wrew li jekk ikollok programm nazzjonali tal-screening tista' tevita l-kanċer biktar minn 80%. Din mhix l-unika miżura maħsuba li tnaqqas ir-riskju ta' dan il-kanċer. Fil-fatt, matul l-2014 kien hemm 3000 tfajla li ħadet il-vaċin kontra l-kanċer tal-onq tal-utru. Domanda li żdiedet minn mindu l-awtoritajiet tas-saħħa bdew jipprovdu b'xejn din it-tilqima. Mhux se tkun stedina ta' darba li ħsibu li l-screening isir b'mod regolari. Mbagħad wara 3 snin il-persuna terġa' anke ġifieri hekk ir-riżultat ġie normali, terġa' tirċievi invit ieħor li tal-screening u li tagħmel smear test mhux li tagħmlu darba f'ħajtek, imma li inti tibqa' tirrepeti mill-inqas kull 3 snin. Din kienet ġimgħa karatterizzata fost oħrajn minn tensjoni fil-Polonja. Hemmhekk gvern ġdid li kien elett f'Ottubru li għadda bl-isem ta' Law and Justice qiegħed idaħħal ċertu liġijiet u jgħaddi ċertu liġijiet fil-parlamenti li mxejn huma jinżlu tajjeb mal-Unjoni Ewropea. U hemmhekk skatta dibattitu sħiħ. Dettalji se nsegwhom issa. Dangerous Putinization of European Politics. Klim li uża l-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz, politiku Ġermaniż mill-kamp ċentru Xellugi biex jiddeskrivi dak li qiegħed jiġri fil-Polonja. Pajjiż fejn daħlu fis-seħħ liġijiet li jippermettu lil gvern jingaġġa u jkeċċi l-kapijiet tal-istazzjonijiet pubbliċi, kemm dawk televiżivi u anke dawk tar-radju. U għalhekk li l-Polonja tinsab taħt pressjoni mill-Unjoni Ewropea. It-tensjoni bdiet meta l-Partit Law and Justice ġielet f'Ottubru li għadda. Issa fil-Gvern hemm partit konservattiv xettiku mill-kunċetti li fuqhom hija nfassla l-Unjoni Ewropea. L-Unjoni qed tikkunsidra l-investigazzjoni bla preċedent dwar is-seta ta' dritt fil-Polonja, wara li l-Gvern ġdid preżenta liġijiet li ħafna jaħsbu li jimminaw l-indipendenza tal-ġudikatura, il-mezzi tax-xandir u l-kamp ċivili. Hemm min qed iħares lejn din l-investigazzjoni bħala intħil fl-affarijiet interni ta' pajjiż membru. Dawk li qed iħadnu din il-fema jirreferu għal fatt li l-Ungerija qatt ma tqiegħdet taħt pressjoni simili minn Brussell minkejja l-politika awtoritarja mħadna mill-Prim Ministru Viktor Orban. Jargumentaw li l-gvern preċedenti Pollak ukoll kellu d-difetti tiegħu għalkemm kien ixaqleb aktar lejn iċ-ċentru tal-ispettru politiku. Argumenti li ta' min iqishom ukoll fid-dawl li l-elettorat Pollak kien ċar fl-għażla tiegħu favur il-Partit Law and Justice kemm fl-elezzjonijiet presidenzjali u anke dawk parlamentari. Il-Pollak jixtaqu bidla fit-tmexxija ta' pajjiżhom. Ħafna jħossu li mhumiex jibbenefikaw mit-tkabbir ekonomiku u l-pagi miżri qed iġelu liż-żgħażagħ isibu xortihom f'pajjiżi oħra madwar l-Ewropa, notevoli fosthom il-Ġermanja u l-Ingilterra. Il-qalba lejn il-partit ġdid kienet radikali, iżda meqjusa normali f'kuntest ta' pajjiż demokratiku. Ta' min iżomm f'moħħu però li l-Polonja ilha 27 sena sservi ta' eżempju għal pajjiżi oħra ta' kif il-ħajja wara l-komuniżmu għandha tkun. Li issa pajjiż bħal dan jibda miexi lejn miżuri li jimminaw id-demokrazija liberali jaf ifisser periklu għall-istabilità Ewropea. Il-Polonja għandha rwol importanti fir-reġjun li tinsab fih u rwol ferm ikbar x'taqdi fiż-żamma tas-sigurtà Ewropea. Dawk li qed jiġu diskussi mhumiex kwistjonijiet żgħar imma prinċipji fundamentali demokratiċi li dejjem kienu rekwiżiti biex pajjiż jikseb is-sħubija Ewropea. Il-passat għallem li l-Kummissjoni Ewropea tevita s-sanzjonijiet.
Meta daħlu fis-seħħ sanzjonijiet kontra l-Awstrija 16-il sena ilu, l-Unjoni Ewropea kienet sabet ruħha f'diffikultà dwar meta kellhom jitneħħew. Dak iż-żmien Gvern Awstrijak ifforma koalizzjoni li kienet tinkludi lil politiku Jörg Haider mill-lemin estrem tal-ispettru politiku. Każ ieħor ta' konflitt serju bejn pajjiż membru u awtoritajiet Ewropej kien dak ta' Franza fl-2010, meta l-eks-President Sarkozy kien ordna li 1000 persuna tal-Komunità Roma tmur lura r-Rumanija jew il-Bulgarija biksur ta' drittijiet Ewropej. Persuni prominenti fih dan il-Partit Demokratiku Kristjan tal-Ġermaniża Angela Merkel tkellmu mal-mezzi tax-xandir Ewropej u qalu li bilanċ intelligenti jrid jinsab. Pajjiżi Ewropej jeħtieġu jiddjalogaw mal-Polonja. Għaliex il-kritika tal-Ġermanja f'dan il-kuntest jaf tkun interpretata b'mod li żżid flok tnaqqas it-tensjoni. Minkejja l-kawtela fejn jidħlu sanzjonijiet, il-Kummissjoni Ewropea jaf tapplika proċeduri li qatt ma ntużaw qabel issa li waslu għal skrutinju ikbar tal-liġijiet Pollakki fejn jidħlu l-mezzi tax-xandir u Tribunal Kostituzzjonali. Proċeduri li jistgħu saħansitra jaraw lil Pollakki mneżżam mid-drittijiet Ewropej tagħhom meta jiġu biex jivvotaw. Szanowni Państwo, Rząd Prawa i Sprawiedliwości działa Il-Gvern Pollak issa jrid jiddefendi d-deċiżjonijiet tiegħu u liġijiet li jimbotta fil-Parlament. Il-President Pollak Andrzej Duda jisħaq li d-demokrazija u l-espressjoni libera fil-mezzi tax-xandir mhuma mminati bl-ebda mod u l-relazzjoni bejn il-Polonja u l-Ġermanja ser tibqa' b'saħħitha. Nitolbok teżerċita aktar restrizzjoni meta fil-futur tagħti istruzzjonijiet u pariri ta' kawtela lill-Parlament u Gvern ta' Stat Sovranu Demokratiku. Dan kitbu l-Ministru Pollak għall-Ġustizzja lil Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans. Li f'sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew nhar l-4 ta' Jannar wieġbu hekk. All members of the European Union have signed of their own free will and ratified by the national parliaments European treaties, thus entering into obligations as far as maintaining the rule of law is concerned. Not just that, but even allowing the way you maintain those obligations to be judged by the court in Luxembourg, to be controlled by the Commission in Brussels, to be discussed in the European Parliament, even to be challenged by other member states of the European Union. So when there is an issue of the rule of law, there is no hiding behind national sovereignty, because you have agreed in the treaty you have signed and ratified that these issues can be discussed at the European level. Quddiem il-membri tal-Parlament Ewropew, il-Prim Ministru Beata Szydło stqarret li l-mod li bih jitmexxew il-mezzi tax-xandir huwa kwistjoni interna. Riferit qal li aħna li qed iwasslu messaġġi mnebħa minn nuqqas ta' informazzjoni u intenzjonijiet ħżiena u insistiet li l-bidliet proposti mill-awtoritajiet Pollakki jirriflettu standards Ewropej. But let me reiterate, the Polish government was elected in a fair election by the Polish people. And the Polish government is running Poland because it has a mandate from the Polish people. And it is not the case that the Polish government is something else than Poland, our homeland. No, this is the way democracy works also back where you come from. Ħafna Pollakki ma jaqblux u ħarġu fit-toroq juru din il-fema. Ma qablux lanqas ħaddiema fil-mezzi tax-xandir. Aktar kmieni dan ix-xahar Gazzetta Pollakka ħarġet bl-aħbar li 4 senior managers tal-istazzjon pubbliku TVP irriżenjaw. Ir-riżenji ġew aċċettati mid-Direttur Ġenerali tal-istazzjon u ġew minn żewġ ferat ewlenin, minn fera oħra kulturali u mid-Dipartiment ta' Riżorsi Umani. Wieħed minn dawn l-riżenja, ċertu Thomas Lidz, huwa wieħed mill-aktar ismijiet prominenti fil-ġurnaliżmu nazzjonali. Skont gazzetti Pollakki dawk li rriżenjaw antiċipaw it-tkeċċija tagħhom wara li għaddiet il-liġi ġdida fil-Parlament. Il-biża' li bl-ingaġġi ġodda l-Istazzjon Nazzjonali jispiċċa jsir sempliċi xandar ta' dak li għandu xi jgħid il-Gvern. Il-Pollakki li nsew id-differenzi ta' bejniethom u s-siltu qatta bla ħabel kontra d-dittatorjat, illum il-ġurnata jinsabu maqbuda xi ftit jew wisq f'qasmiet minn ġdid. Insibu naħa lealissima lejn valuri kattoliċi lejn in-nazzjonaliżmu konservattiv u naħa li qed tirrispondi aktar għal globalizzazzjoni, il-liberaliżmu, is-sekularizmu u simpatija lejn dak kollu li huwa Ewropew. Sabiex il-kisbiet ta' dawn l-aħħar żewġ deċennji ma jkunux sforzi b'riżultat mhux sostenibbli, il-Pollakki issa jridu jsibu konsens mill-ġdid.
Ħafna jemnu li biex dan iseħħ, il-Law and Justice jeħtieġu jieqfu jużaw il-poter li ttihom il-maġġoranza. Il-ħin itir u mhux talli għadda dan il-programm tal-li diġà għadda sew nofs l-ewwel xahar tal-2016. Jekk tidu dejjem iżommu ruħkom aġġornati, inħeġġixkom iżżuru il-paġna tagħna fuq Facebook u ċ-channel tagħna fuq YouTube. Grazzi tal-li għal darb'oħra għażiltu li segwu news.mt. Il-kumplament tal-lejl tajjeb.